Ftit jiem wara li tħabbar investiment ta' 850,000 euro f'sistema ta' dawl ġdida mal-Bażilika tal-Mosta, kienu bosta residenti li laqgħu dan l-aħbar. Il-fondi li ġejjin mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali se jaraw ukoll li d-dawl joħloq l-inqas ammont ta' tniġġis possibbli. Lejliet il-festa ta' Santa Marija One News tkellem ma' rappreżentanti tal-gażini ta' din il-komunità fejn spikkaw ir-reazzjonijiet ta' sodisfazzjon li fl-aħħar dan is-santwarju ikoniku se jkun imdawwal b'mod li jagħti ġieħ lill-elementi arkitettoniċi tiegħu. Raymond Pisani mis-Soċjetà Filarmonika Santa Marija sostna kif huwa dnub li s-sistema li d-dawl il-Bażilika ma kienx ta' kwalità għolja kif jixraqilha. Ħadna pjaċir ħafna li għall-inqas ħajibda jkollna dawl sura ta' nies ġewwa l-Knisja. Qabel kienet disgrace kbira ma kellek dawl ma tara xejn sewwa. Illum nirringrazzjaw ġab bida d-dawl u nisperaw li ħajkompli żel u nirringrazzjaw kulħadd tal-fondi li ġew. Bernard Bezzina, s-segretarju fih dan is-Soċjetà Filarmonika Nikolò Iżwart, laqa dan l-investiment hekk kif innota li dan se jitgawda kemm il-Mostin u anke mill-bosta turisti li jżuruh. Fil-fatt, huwa smat li fl-2019 kienu mad 900,000 turist li żaru dan il-monument. Bezzina tenna kif l-investiment huwa wieħed li kien ilu mistenni. Jaħbar favorevoli, kulħadd jaqbel magħha speċi u l-monument tal-rotunda huwa ikoniku worldwide tista' tgħid u jixraq li kollu dawl adekwat f'dan is-seklu li din ngħixu. Llum il-ġurnata ovvjament kull monument barra minn Malta u anke Malta għandu jkun imdawwal xieraq kif suppostu xejn.